Deskritta mid-dwana bħala operazzjoni komplessa li ħadet sigħat ta' xogħol għall-uffiċjali tagħha, il-Pulizija u membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex waslu għas-sejba ta' 4 tunnellati u 300 kilo reżina tal-kannabis moħbija fi fran industrijali li kienu stivati f'container fil-Freeport. Id-dwana spjegat li wara analiżi tar-riskju li hemm f'container li kien wasal minn Casablanca fil-Marokk u kien destinat għal Tripli fil-Libja, l-uffiċjali tagħha ddeċidew li l-container għandu jiġi eżaminat b'aktar reqqa. Sorsi qalu li kienu diversi l-fatturi li okru għajnejn l-uffiċjali Maltin tad-dwana stazzjonati fil-Freeport dwar dan il-container. Wara l-ewwel sken ta' 6 fran industrijali li kien hemm fil-container, deru l-ewwel sinjali ta' suspett. Aktar skens ma ħallewx dubju li fl-ifran kien hemm materjal irregolari fosthom suspetti ċari li l-materjal huwa blokkok ta' droga. Min hemmhekk bdiet ħidma biex id-droga tinstab fiżikament, proċess li ħal fuq minn jumejn u li kien jinvolvi t-taqsima tal-klieb tad-dwana, uffiċjali tal-Pulizija mill-iskwadra ta' kontra droga u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fuq ġewwa tal-qafas ta' kull forn kien hemm bħal 6 roti tal-metall. Id-droga kienet moħbija fihom. Għalhekk kellu jibda l-proċess biex ir-roti jinħarġu waħda waħda mill-ifran. Imbagħad beda jitqaċċat il-ħadid u mill-vojt ta' kull rota inħarġu blokok ta' droga. B'kollox id-droga kienet tiżen 4300 kilo reżina tal-kannabis bil-valur tagħha stmat li laħħa 13 miljun euro. Der ċar li l-mod kif kienu immuntati dawn ir-roti f'kull forn kienu maħduma b'mod li għamilha diffiċli ferm għall-awtoritajiet li jindunaw b'dak li hemm fihom. Fil-Freeport ukoll il-ġimgħa li għaddiet l-uffiċjali tad-dwana interċettaw 50 kg kokaina f'container li wasal mill-Ekwador u kien se jitabba fuq vapur ieħor biex jittieħed is-Slovenja. Dwar dawn is-sejbiet infetħet inkjesta mill-Maġistrat.